We can take a picture of Yeah, you. yeah, yeah. You can take near me if you want, Uri. The German people use the big one when you come. Thank you. And when taste the salt, it tastes like that, not little. Many in the mouth. Good salt. Very tasty. Thank you. Enjoy your holidays and you have a good day. Frar u Marzu nibdew naħsbu għal ċak u għal ramel biex nirranġaw dan li jżum l-ilma don il-gifjon li jżum l-ilma għax ikun hawn minnu mkisser bil-baħar. Allura nibdew nirranġaw biċ-ċak u bis-sement u xin neħilsew minn don il-proċess kellu li tajt li hija lesta. Aħna nibdew nippumpjaw l-ilma baħar u nitfaw ġel sklandori dan li jisim swimming pool li għaw rojk, dawn li qegħdin kbur iżjed mill-malleħa, ġifieri minn dawn is-salini, dawn qegħdin kbur rappostan biex nitfaw l-ilma ġafijiem javaporan bix-xemx u jiġi jaħraq u jiġi aħna ngħidulu sarmura. Mbagħad wara 7 ijiem hemmhekk javapora bix-xemx, aħna nerġgħu nippumpjah bil-mutur tal-ilma u nitfaw ġa salt pans biex imbagħad jibda għal-proċess tal-mil. Allura don xin nitfaw ġal dawn is-salt pans jibda il-mil tibda taroħ fuq wiċċ l-ilma wara jumajn u dejjem ix-xemx ittalla l-ilma u tħalli l-mil waħdew. Allura x'intura li ma boqgħux ilma tgħid leħqet biex inġurra. L-ewwel nikinsiew minn ġa s-salt pans u nagħmluh fin-nofs fit-toqba. Nikinsuwa killa tkun lesta killa, u mbagħad nibdew niġbru don il-miel ġal brumel. Il-barmej issa aħna minn tal-plastik u fih it-toqob ġa fih biex nitfaw il-melħ joħroġ l-ilma biex inti xin tkun qiegħed iġġurr ma jkillikx dok it-taqil tal-ilma, l-ilma jilħaq joħroġ. Issa dawn dori ma kienux hekk, dawn kienu jkunu magħmulin mill-qasab. Dejk intom forsi ssibuha l-pala, imma dejk aħna ngħidula s-sasla u l-xkupa biex biha tġaddis il-mil għal ġa s-sasla. Xin nimlawim, safajna għanna nimlawim. Aħna naqbdu din il-manza, naqbdu barmil fuq ġemp u barmil fuq ieħor. U nitilqew għal ġalar biex imbattlu l-mil ġalar. Mbagħad, meta nkun irrejt il-mil minn ġaw min jiġi jitlubni l-mil għal biex jagħmel iġbajnet jew għad-dor biex jisajru, jennim li minn ġalar. Imma meta jkun irrid nagħmel ġal-burus, ġal-pakkatej, jen irrid intallaw id-dor, ħallina nitfaw ġal-banju u nażlu minn dok il-ġebel biex imbagħad nimliħa ġal-burus, ħalli jkun nadujf. Dajt hawnhekk kelli 20 sena kint għarus, kint ninżil ngħin il-misser il-mara. Dimt hawnhekk kelli 20 sena, kint bdajt ngħinu, insomma ngħinu nikinsu l-mil u nixbruh u nġurruh. U mbagħad xi għadda żmien x'inhu ma kienx baqa' jiflaħ, x'in kellu 70 sena. Kemm beda jħikrus għax kemm beda jgħid issa min ħajjiġi hawn. It-tfal tiegħu kienu tagħmlu l-iskola u kienu jufu l-iskola ma rridux jiġu hawnhekk. U janetlew kien hemm ħolmara, Michael, u qalli int kieku toħoħseb, qatlu jan nieħu, qatlu għax jiena inni naħdimha u naf x'irrid isej,
għallimni kif irrid nagħmel. Issa jena għandi l-istess problema li kellu missar il-mara. Għalex jena it-tfal tiegħi wieħed qiegħed qassejs, ma jistax jiġi hawnhekk. Liħor qiegħed pulizija, irid jagħmel is-servizz tiegħu. Issa x'in jaħles mis-servizz, ma nafx kemm s-servizz tieħem 26 sena. Dan ikellu 50 sena, ma nafx x'ħajjiġi hawnhekk. U l-oħra qiegħda tiġer. Tinkwotuni għal raġuni li missar il-mara tiegħi Frank kien jgħidli kultant nibda nikbej. Kien jgħidli tħalli eġmem għax din għamela missierej. U jien tħobatna ħafna biex għamilnija. U għamilna l-or. Ġifieri il-ħaġa qiegħda lesta. Kien jagħmel li tħalli eġmem. Għatlu jien sadament li nkun niflaħ ħa neħdemem. Issa l-problemi wara insejbx mejn jibdilnej. Dak kellix. Grazzi lil Taneno the Artisan Baker, Maypole Bakery, Health and Beauty by Browns, Virtu Ferries, Estetika The Cosmetic Clinic u Mannarino Caterers.